L-2023 kienet sena ta' żidiet fil-prezzijiet. Sena illi matula minn ġimgħa l-ġimgħa il-prodotti fuq l-ixkafif tal-ħwienet tal-merċa żdiedu fil-prezz tagħhom. L-aħħar żieda tkun fil-prezz tal-ħalib illi f'sena ola aktar minn 20 ċentesmu. Fl-aħħar xhur dal-istazzjon irrapporta diversi drabi kif il-ħajja komplet tola u l-inflazzjoni baqgħet tafas fuq dar iċ-ċittadin. Dan kif bosta spiċċaw jaħdmu minn xogħol għal xogħol buħud jistqarru li sansitra mhux qed ilaħħqu sal-aħħar tax-xahar u oħrajn jgħidu illi minkejja li għandhom paga meqjusa bħala waħda deċenti, xorta waħda bil-prezzijiet tal-prodotti essenzjali, l-kirjiet, il-lowns u spejjeż oħrajn mhux qed ilaħħqu mal-ħajja. U qudiem din ir-realtà l-Gvern jibqa' ma joffri ebda soluzzjoni konkreta. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsal il-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard x'se jkun qed jagħmel il-Gvern sabiex itaffi miż-żieda qawwija fil-prezzijiet. Attard jgħid lill-familji illi l-Gvern diġà qed jagħmel ħafna. Żgur li mhux se nitfgħu l-piż fuq in-nies. Dwar l-għoli tal-ħajja kwistjoni ta' kredibilità. Il-fatti juru biċċari li l-mekanizmu tal-kola qatt ma kien daqshekk koli propju minħabba żieda qawwija tal-inflazzjoni bil-prezzijiet dejjem jiżdiedu mingħajr ebda sinjal ta' waqfien. Jibqa' iwieżen lill-familji bid-deċiżjonijiet li jieħu u ma jistenniex illi jirreaġixxi però jilqa' għal dawk l-isfidu se nkomplu nkunu ta' għajnuna. Mal-prezzijiet ħajbqgħu jiżdiedu ġifieri. Walaqsant, kif fadal ftit aktar minn ġimagħtejn biss minn bidu ta' sena ġdida, jidher illi l-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' ma joffri ebda wens lill-familji, lill-ħaddiema u lill-anzjani quddiem il-piż kbir tal-għoli tal-ħajja.